Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka ħabbret li filmati li jesponu l-vulnerabilità ta' nies li jaqsmu stejjer ta' Mart fuq it-televiżjoni m'għandhomx jibqgħu jintwerew. Hija qalet li nies li jkunu għaddew minn ċertu trattamenti bħal kimoterapija ikunu vulnerabbli u għalhekk m'għandhomx ikunu esposti, speċjalment f'kuntest fejn kulħadd jaf lil xulxin bħal Malta. Il-ħadd filgħodu huwa newsar ħalluqa u ltaqa' ma' nies b'opinjonijiet differenti. Aħjar Xandru, għax dak li jkun ma jkollux flus, qed tifhem, isib lajnuna minn ħadd ieħor. Jien naħseb għandhom iġibu iktar ġeneralizzati l-affarijiet, mhux imorru personali. Għandi simpatija ħafna mal-morda u dan, però ma nħuġ pjaċir narhom fuq television. Jiena ma naqbilx li għandha tintwera fuq it-television. Ma jekk ikun irid jidher, però fejn naħseb fejn jitlu tfal. Jiena personalment qed nitkellem, ma naħsibx li għandhom jidhru tfal. Ħafna min-nies qalu li jekk dawn il-filmati jinqataw u l-istejjer ma jibqgħux isiru, l-ammont ta' flus li jinġabar ser ikun inqas. Le, naħseb li jidhru iktar ħajatu, il-qalb isa, meta tara iktar tħossu. Ma jkunx jaf bihom, ma jkunx ġeneruż biżżejjed. Le jien ngħid li jagħtu inqas kieku. Inġibu l-ġabla tkun inqas. Oħrajn qalu li kemm jekk jidhru l-filmati kif ukoll jekk ma jidhrux, il-Maltin qalbhom tajba u xorta waħda jibqgħu ikunu ġenerużi. Il-Maltin u l-Awċin dejjem kienu ġenerużi għal dawn l-affarijiet. Mhux xorta jindem xorta nagħti. Nħajlek jien nifhem li l-Malti minn qalbu jagħti. Intant il-President qalet li l-Maltin xorta waħda għandhom jagħtu l-kontribut tagħhom mingħajr il-bżonn tal-espożizzjoni b'filmati. Il-bniedem għandu jagħti jekk għandu jagħti għax jiritu, mhux għax jitħassal.